number one, li ma tix li għamlu lilek tagħmlu xi ħadd ieħor. Għamli pjaċir ġib li karta u bajro. U number two, Għalli noħol għanoli. ma jiddejjaqx fidek, tiddejjaqx tagħmlu l-mawitxu kien. Inti fimta wkoll tajta Jan-Nittin Lind. Il-pjan x'kien għal Manuel Island? Kif ġie għal-Fortizza? And this we're gonna convert it to a boutique hotel. L-għet jista' jifhem għal-fejl dak kienu sejtuħ il-forga. Suppost minn vera jħobb il-pajjiż. Juża l-politika biex jagħmel ġid. We're opening access to Manuel Island right now. Dawn mhux tal-Planning Authority. Parti ta' nies kamera x'nasien. Mhux qed tikteb tiegħi l-oħrajn mhux sejtu kisimhom. Ġifri ma taqblux għax Iblu jiraħmar eżattament. u di tittinbidel għabru. Ujwa tittinbidel fl-aħħar mill-aħħar. Rari nismaw ġlida ta' dejat fil-Parlament għasadni nagħti każ jien, hemm il-problema qiegħda. Ekku.